Il-kap tal-Federazzjoni li tirrappreżenta lill-Pulizija madwar l-Ewropa qajjem tħassib dwar ir-relazzjonijiet mill-qrib li jeżistu bejn il-Gvern u l-Korp tal-Pulizija. Callum Steele, il-President tal-European Confederation of Police jew kif magħrufa aħjar il-Eurocop, f'intervista mat-Times of Malta qajjem dubji dwar diversi proċeduri fil-Korp tal-Pulizija ta' pajjiżna. Punt partikolari li qafas fuq Steele kien is-separazzjoni fl-irwoli tal-Kummissarju u l-Gvern fejn jidħlu ħatriet ewlenin u saħaq li n-nuqqas ta' separazzjoni iwassal għal nuqqas ta' fiduċja fil-Korp. Il-President tal-Eurocop kellu wkoll kliem qiebes dwar il-fatt li pajjiżna kellu 7 kummissarji differenti bejn l-2013 u l-2020 fejn saħaq li dan joħloq inċertezza. Callum Steele kien f'pajjiżna għal laqgħa li kellu mal-Kummissarju Angelo Gafà u mas-Segretarju Permanenti Emanuel Psajla fejn fost il-punti li kienu diskussi issemma kif ħafna mis-70 qassa f'Malta u f'Għawdex huma antikwati u huma impossibbli li minnhom jingħata servizz adekwat. Fl-intervista ma' Times, Steele wassal appell b'saħħtu biex l-investiment meħtieġ isir biex il-pajjiż jaċċerta li jkun sigur bl-aqwa mod possibbli.